Ir-Reġistru Marittimu Malti klassifika fost l-aqwa 20 minn madwar id-dinja fil-lista l-bajda tal-Paris MOU. Ħabbar dan il-Ministru għat-Trasporti Ian Borg flimkien ma' tmexxija tat-Transport Malta hekk kif spjega li r-Reġistru Malti klassifika fi 17 il-post minn total ta' 70 reġistru. Intqal kif ir-Reġistru Malti mar tajjeb ħafna wkoll fil-lista l-bajda tat-Tokyo MOU hekk kif ikklassifika fis-16 il-post. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Forti Sant'Angelo l-Ministru Ian Borg spjega li dawn ir-riżultati jirriflettu tajjeb il-ħidma sfiqa tar-regolatur tal-Istat. Dan hekk kif huwa minħabba n-numru kbir ta' spezzjonijiet li saru li r-Reġistru Marittimu Malti klassifika tant tajjeb f'dawn il-listi. Fil-fatt il-lista bajda tal-Paris MOU tindika li bejn l-2017 u l-2019 fir-Reġistru Marittimu Malti twettqu 4652 spezzjoni li waslu għal 110 detenzjoni. Dan fil-waqt li fil-lista l-bajda ta' Tokyo MOU twettqu 3481 spezzjoni u li waslu għal 118 detenzjoni. Sal-aħħar tal-2019 ir-Reġistru Marittimu Malti inkluda fih danu 800 super yacht fil-waqt li fl-ewwel 7 xhur ta' din is-sena diġà reġistra 37 oħra fosthom il-jott lussus li għadu kif xtara l-istilla tal-futbol Cristiano Ronaldo li f'rapporti fil-medja barranija der itajjar il-bandiera Maltija. Il-Ministru Ian Borg spjega wkoll il-ħidma tal-Gvern f'dan is-settur fl-aħħar snin, settur li s-sena l-oħra ammonta għal 14% tal-prodott domestiku gross. Dak ifisser ukoll illi qed indaħlu iżjed flus għal pajjiżna. 22 miljun euro biss f'munita barranija matul is-sena illi għaddi daqshekk ġabret l-awtorità b'dawn il-bastimenti ta' kwalità illi jirreġistraw ma' Transport Malta u jġorru l-bandiera Maltija mad-dinja kollha. Il-Ministru Borg kompla jispjega li fl-aħħar 7 snin Gvern Laburista rdoppja t-tunnellaġġ fir-Reġistru Marittimu Malti minn 42 miljun fl-2012 għal 83 miljun fl-2019. Ir-Reġistru Malti għandu l-akbar numru ta' vapuri reġistrati fih fl-Ewropa u huwa s-sitt l-akbar reġistru mad-dinja kollha.